Imma għandu l-weight. Għandu di. Kilo, imma. Din hija qattusa fost 120 annimali li nstabu f'bitħa u kamra żgħira f'residenza privata fi triq il-Baċir ġdid f'Raħal ġdid. B'kollox instabu 7 tiqtates, 19 il-fenek, 17 il-tiġiġa, 17 il-ġerbil u madwar 60 asfur ta' speċi differenti. Ħafna minnhom għadma u ġilda imsakrin flimkien qishom aqoċċa. Ġogaġiġ miżawda bil-ħmiġ tagħhom stess. TVM News tkellem ma' uffiċjali fih dan l-Animal Welfare Joseph Zammit. Irrakkonta kif kollox beda wara numru ta' rapporti anonimi. Xinrajt il-kondizzjoni tal-qtates informajt l-direttur tiegħi bil-każ mill-ewwel għax kien jidher li hemm nuqqas ta' iġiene u anki kien hemm biċċiet minnhom ġo gaġeġ li huma li kienu żgħar, jiġifieri gaġeġ ġo gaġġa waħda pereżempju kien hemm 3 qtates. ġo gaġġa oħra kienet mimlija bit-tiġiġ. Il-ħaddiema tal-Animal Welfare għamlu nofs ta' nar diħlin u ħirġin mir-residenza jħottu l-ambulanza tal-annimali. L-uffiċjal spjega x'jiġri meta l-annimali jiġu ikkonfiskati. Hemm minnhom li jistgħu jmutu għax tant huma dgħajfa, tant huma rqaq, kif stajtu taraw, ġifieri hemm minnhom qattus laqas iżen kilo. Maħniex qed ngħidu hemm minnhom li għada ħajmutu. Ovvjament li kieku baqgħu f'dik il-kondizzjoni iva kienu jmutu għax ma kellhomx nutrizzjon tajjeb. Kobla jispjega li meta jaffaċċjaw każijiet bħal dawn l-ewwel jieħdu it-testijiet neċessarji fosthom dawk tad-demm u mbagħad bl-għajnuna tal-pulizija tinħareġ kwerela u jiskatta l-proċess tal-qorti.